Lodwa u l-ġimgħa tajba. Illum il-Knisja tfakkar il-ħajja ta' San Anton Abbati, magħruf bħala l-fundatur tal-Monastiċiżmu Nisrani. Nilqakom għall-Qudiesa tal-lum it-tnejn 17 ta' Jannar. Imexxi l-Qudiesa l-Isqof Joseph Garja Gurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum il-tifkira ta' San Anton Abbati, twieled fis-sena 251 fl-Eġittu, u wara il-mewt tal-ġenituri tiegħu iddeċida li ibih il-kezzi kollha li kellu u jiddedika ruħu f'ħajja mogħtija lill-Alla, ħajja ta' faqar, ta' talb ta' penitenza. Il-fatt ħajja fid-deżert tal-ħafna snin. Kien hemm ukoll uħud iktar il-qudiem li ssieħbu miegħu din il-ħajja mogħtija lill-Alla, tarħieb, raħeb, u San Antonex pjuttost ħajja twila 105 snin, u għalhekk kienet il-ħajja kollha tiegħu dedikata lill-Alla u anki ħajja ta' spiritualità u ta' penitenza. Tolbu biex l-ispirazzjoni tiegħu tkompli tkun tajnuna għalina, speċjalment biex fil-ħajja dejjem naslu dak li jibqa', dak li hu l-iktar importanti f'għajnejn Alla. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna tnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tajt il-grazzja li San Anton Abbati biex jaqdik fid-deżert bħajja ta' dużija kbira. Għamel li bit-talb tiegħu nitalmu niġħdu lilna nfusna u nħobbu lilek dejjem u fuq kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Samwel qal lil Sawl: Biżżejjed, ħalli nuri x'qalli l-mulejda llejl. Tkellem qallu dak. U Samwel qal: Jew mhux veru li għalkemm int kontx kejken f'għajnejk stess insirt prinċep fuq it-tribujiet ta' Iżrael u l-mulej dilkek sultan ta' Iżrael? U l-mulej batek fi triqatek u qallek: Mur u weqret dawk il-mitinbin, l-Amalekin, aħbat għalihom sakemm teqridhom għal kollox. La mela ma smajtx mill-kelma tal-mulej u nxtħed fuq il-priża u għamilt il-ħażin f'għajnejn il-mulej. U Sawl wieġeb lil Samwel: Jien smajt mill-kelma tal-mulej u qbadti triq li fiha batni l-mulej. Ġibt miegħi lil Agag,
sultan ta' Amalek, u qriet l-Amalekin. Il-poplu ħam il-priża naċ u baqar, l-aħjar minn dawk li kienu mitluqa l-qerda biex joffrihom lil mulej Alla tiegħek f'Gilgal. U Samwel wieġeb: jaqgħu il-mulej joġbuh il-vittmi tal-ħruq u s-sagrifiċċji mingħajr aktar mill-ismigħ tal-kelma tal-mulej? Ara, l-ubbidjenza hija aqwa mis-sagrifiċċji, is-smigħ aħjar mix-xaħam tal-muntun. Ir-ribeljoni daqs id-dnub tas-seħer u li twebbes rasek daqs il-ħażen tal-qima ta' xbijat. Għax int warrabt il-kelma tal-mulej u se jwarrab lilek minn sultan. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajri l-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni tal-Alla. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni tal-Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa minn dejjem qudiemi. Ma naħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidien mill-imrieħel tiegħek, ngħidu flimkien min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil ħażin imma Alla jgħidlu: kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod titwiddib ta' darek u tixħed kliemi wara darek. Ngħidu flimkien min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan li għamilt u jimbqajt sieket, forsi ħsibt li jimbħalek. Issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Min irod li s-sagrifiċċju ta' rat il-ħajr dan isebbaħni, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ngħidu flimkien min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija, tarbel l-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Darba waħda d-dixxipli ta' Ġwanni u l-Farizej kienu sajmin u ġew u qalu lil Ġesu: għaliex id-dixxipli ta' Ġwanni u d-dixxipli tal-Farizej jisumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Qalilhom Ġesu: huwa l-ħbieb tal-arus se jsumu daqskemm sakemm l-arus ikun għadu magħhom, sakemm ikollhom l-arus magħhom mhumiex se jsumu. Imma jasal il-jum meta l-arus jitteħdilhom u mbagħad isumu dakinhar. Ħadd ma jraqqa mantar qadim biċċa drab ġdida, għax inkella r-roqa l-ġdida issellet il-qadim u t-tiċrita tikber. U ħadd ma jqiegħed l-inbit il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild, għax inkella l-inbit jifqa' id-damiġġani u jintilef kemm l-inbit u kemm id-damiġġani. Iżda inbit ġdid jitqiegħed f'damiġġani ġodda. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fi żmien Ġesu kien hemm 3 prattiċi reliġjużi komuni ħafna għal dawk li jemmnu: it-talb, loti ta' karità u s-sawm. Kienu diġà qabel fit-Testament il-Qadim, kienu fi żmien Ġesu u baqgħu mbagħad fil-ħajja tal-Knisja u għadhom ukoll illum prattiċi importanti ħafna għal min jemmen. Iżda x'kien jiġri kultant u jista' jiġri anki llum? Li dawn jitqiesu bħala obbligi għandek tagħmilhom. Jew inkella li tagħmilhom biex tidher li qed tagħmel it-tajjeb. U kultant kienu jinsew in-nies li dan li għandu jmexxi l-ispirtu li għandu jmexxi dak li nagħmlu
huwa proprju l-imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn. Fil-fatt hawnhekk jiġu dawn id-dixxipli ta' Ġwanni u l-Fariżej li jistaqsu lil Ġesu għaliex id-dixxipli tiegħu ma jsumux kif huma jagħmlu, kienu jsumu u d-dixxipli ta' Ġesu ma kinux isumu. U hija mistoqsija din illi tfisser li dawna kienu iħarsu lejn is-sawm bħala obbligu u jaraw ukoll min qed isumu mill-le. U għalhekk Ġesu li irid jgħid hawnhekk huwa illi inti ma tħares lejn is-sawm u titlef l-iskop tiegħu. Hawnhekk qed jgħidilhom u inti ssum meta ikollok l-arus, il-ħbieb tal-arus isumu meta jkun hemm l-arus, qed iqabbel lilu nnifsu mal-arus. U qed iqabbel id-dixxipli mal-ħbieb tal-arus u meta jgħid l-arus setgħu jifhmuh ħafna n-nies ta' dak iż-żmien għaliex fit-Testament il-Qadim Alla jqabbel ir-rabta tiegħu mal-poplu bħala erusija. U għalhekk qed jgħid Ġesu meta għandhom l-arus magħhom jiċċelebraw ċelebrazzjoni ta' tieġ int ma tmux biex issum biex tiċċelebra. U għalhekk ifakkarhom li hemm il-waqt għal kollox. U mbagħad jgħid ukoll dik it-tiġbieħ anzi tnejn li bihom jagħti messaġġ ukoll qawwi ħadd ma jraqqa mantar qadim biċċa drab ġdida. Għax inkella tikber it-tiċrita u tirrovina kollox. U jgħid ukoll ħadd ma qiegħed l-inbit il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild. Il għaliex inkella l-inbit jifqa' id-damiġġani u tirrovina kollox ukoll. X'qed jgħid Ġesu hawnhekk? Qed jgħid li l-ġdid li ġabu mhux sempliċement xi ħaġa li iżżid ma' dak li kont tagħmel qabel kien x'kien. Il-ġdid li ġabu mhux sempliċement iġġannat xi ħaġa. Il-ġdid li ġab Ġesu huwa konverżjoni tal-qalb, bidla fl-eruq biex tkun tassew mimlija mħabba. Imħabba lejn Alla u mħabba lejn il-proxmu. U għalhekk Ġesu kien qal iktar tard li d-dixxipli tiegħu nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ja din l-imħabba fil-qalb, l-imħabba li tfisser il-ġdid. U għalhekk imbagħad meta aħna jkollna l-imħabba f'qalbna, anki dak li nipprattikaw bħal dawk it-tlieta li semmejt jiena tinbidel il-mod inti meta kollok l-imħabba f'qalbek, it-talb huwa il-mod kif tesprimi l-imħabba lejn Alla li ħobbna u l-ewwel. It-talb ma jiġix biex in-nies jgħidu kemm huwa devot dan jew kemm hija devota. U l-loti ta' karità ma jkunx biex tidher, biex iddoq it-trombi, biex in-nies jgħidu kemm hu ġeneruż, kemm hi ġeneruża, ma jkun tassew ħireġ minn din l-imħabba. U s-sawm ukoll. Is-sawm ma jkunx sempliċement biex tagħmel obbligu li titlef l-iskop tiegħu u Ġesu kien qal darba u tqarras wiċċek għax qed issum. Meta jkollna l-imħabba anzi f'qalbna jtejna anki narfu meta u l-waqt li ssum għax is-sawm ukoll huwa importanti, imma meta l-waqt ukoll li tiċċelebra. Hija din l-imħabba f'qalbna il-ġdid li jrid jkollna Ġesu. U għalhekk nitolbuh illum f'din il-quddiesa biex hu jagħtina dan il-ġdid tiegħu qalb mimlija mħabba bħal tiegħu u biex meta ngħixu hekk ukoll
inkunu nistgħu ngħaddu lill-oħrajn il-ħajja ġdida li ġabilna hu. Issa nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ixxandar il-kmandament ġdid tal-imħabba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna jkollna f'qalbna dejjem l-imħabba tiegħek u tkun din l-imħabba lejk u lejn il-proxmu li tmexxina f'ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li bħal San Anton Abbati jiddedikaw ħajjithom kompletament għalik biex jgħixu b'fedeltà is-sejħa li inti għamiltilhom u jagħtu wkoll xhieda tal-imħabba kbira tiegħek fost il-bnedmin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin b'xi mod jew ieħor joffrulhom l-għajnuna biex inti tgħinhom fil-qadi tal-missjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jinsabu waħedhom jew li jħossuhom waħedhom, speċjalment anki anzjani fil-djar tagħhom jew anki fil-homes differenti li hawn. Nitolbuk mulej biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu f'ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem speċjalment biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek għedna fuq l-artal imqaddes fit-tifkira ta' San Anton Abbati għamel li ninħallu mill-irbit tal-art u nistanew bik biss bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Għax fil-qaddisin li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba saltna ta' smewwiet jixraq infaħru lilek għall-providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax biha int terġa' ssejjaħ lill-bniedem għall-qdussija li fiha sewwartu fil-bidu
u dduqqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn hemm jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Giusepp, mal-Apostli, ma' San Anton Abbati u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ita fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, ma daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, tqarbilna mulej bis-sagrament tiegħek biex bih nieħdu saħħitna. Għamel li noħorġu dejjem rebbieħa fuq il-qerq kollu tal-għadu, kif tajt lajnuna l-San Anton Abbati kontra s-seta ta' dlammijiet bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Qabel intemmu din ix-xandira nfakrukom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u biex min jista' jieħu l-vaċċin u l-booster b'responsabbiltà lejh u lejn l-oħrajn. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju għal morda, speċjalment dawk morda bil-kanċer kemm fil-ċentru tal-onkoloġija Samok kif ukoll fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna
ina u jqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn tal-infern. U ġenera r-ruħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn tal-infern. U ġenera r-ruħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa minnar tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sinu Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawwiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa minnar tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawwiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minnat tal-infern. U ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara tliet sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missinna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema għajda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnat tal-infern. U ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi sa tnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina.
La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost n-nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu huma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Miser eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlopa lina. Mqazza Ummalla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-ħnina. Itlopa lina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om mittama. Itlopa lina. Om liżjed safja. Itlopa lina. Om liżjed nadifa. Itlopa lina. Om bla teba. Itlopa lina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlopa lina. Om tal-aġeb. Itlopa lina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Om ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok għaqal. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mera ta' qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tieba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib ta' sema. Itlopa lina. Kewba ta' filodu. Itlopa lina. Seħħa tal-morda. Itlopa lina. Kien tal-midinbin. Itlopa lina. Faraġ tal-migranti. Itlopa lina. Faraġ tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana tella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Ummalla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li Sammiki l-Arkanġelu tħollarina fit-taqbida. Kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fost tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ ta' nifel lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u arwus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Anton Abbati, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tar-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.